Il-minuta tibda issa. Chris Muscat, direttur ta' Pjazza Teatru Real. Chris, kif bdejt tibni l-karriera tiegħek fil-qasam tal-kultura? Jiena mużiċist, bdejt nistudja l-vjolin ta' eta żgħira, bat meta kbirt dħalt nagħmel il-kors tal-mużika ġewwa l-Università ta' Malta, u mbagħad komplejt sifirt l-Ingilterra biex nispeċjalizza fil-kompożizzjoni u d-direzzjoni. Meta ġejt lura bdejt naħdem bħala direttur tal-operat artistiku mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta u issa inni dal-aħħar 11-il sena direttur ta' Pjazza Teatru Real. Proġett li bħala Pjazza Teatru Real qed taħdmu fuq u żgur se jiġbed l-udjenzi dan is-sajf. Matul dan is-sajf kellna numru ta' attivitajiet kbar u importanti ġewwa Pjazza Teatru Real kif wieħed jistenna. Dak il-kunċert li qed nistennew b'ħafna ħerqa huwa ta' 19 ta' Settembru fejn għandna Igud Ezmanenġu li huma duo violin u pjanu internazzjonali qabdu l-mużika klassika u resquha lejn il-poplu ġenerali permezz tal-komiċità. Din is-sena huwa l-aħħar sena li qed jitturjaw b'dan il-kunċert wara 25 sena iduru mad-dinja. Tajjeb illi min għandu jarahom live għall-aħħar darba issa huwa l-waqt li jarahom ġewwa Pjazza Teatru Real.